Mahbubin Huti fi Kristu Maltini Alcin. Il-paċi ma'kom. Tul it-tmexxija tiegħu bħala il-kap tal-Knisja Kattolika bejn l-2005 u l-2013 il-Papa Benedittu XVI kellu rabta partikolari mal-Gżejjer Maltin. Fit-3 ta' Ġunju tal-2007 taħt it-tmexxija ta' Papa Benedittu XVI ġie ikkanonizzat l-ewwel qaddis Malti San George Preka, il-fundatur tal-mużew. Il-Papa Benedittu XVI żar ukoll pajjiżna fi 17 u fi 18 ta' April tal-2010. Iż-żjara seħħet jum wara eluq it-83 sena tiegħu u l-mawra tiegħu kienet tinkludi żjara l-Grotta ta' San Pawl fir-Rabat u d-diesa fuq il-Fosos u laqgħa maż-żgħażagħ fil-Vallet ta' Waterfront. Fis-26 siegħa li qatta f'Malta, il-Papa Benedittu XVI sab ċans u iltaqa' maħut mal-vittmi ta' abbuż sesswali mill-membri tal-Knisja. Ukoll fi frar tal-2012 il-Papa Benedittu XVI ikkrea it-tieni kardinal Malti, l-eminenza tiegħu Prospero Grech. Dan kien l-ewwel kardinal li laħaq kardinal f'200 sena. L-ewwel kardinal Malti kien il-Kardinal Fabrizio Xiberras Testaferrata li ġie kreat fl-1818.